Membri ta' koalizzjoni ta' għaqdiet favur il-ħajja batu ittra lill-President ta' Malta biex jitolbu laqgħa urġenti magħha qabel ma jittieħed il-vot finali fuq l-abbozz ta' liġi li se jbiddel il-liġi preżenti dwar il-protezzjoni tal-embrjuni. L-ittra ntbatet lill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka ftit jiem qabel jittieħed vot finali fuq emendi li permezz tagħhom il-Gvern se jdaħħal l-ifriżar tal-embrjuni. Il-koalizzjoni magħmula mill-Fondazzjoni Gift of Life, il-Fondazzjoni Life Network u l-Unborn Child Movement u fl-ittra talbu li ssir din il-laqgħa sabiex dawn l-għaqdiet ikunu jistgħu jispjegaw lill-President it-tħassib serju li għandhom dwar it-tibdil li se jidħol fis-seħħ u l-konsegwenzi ta' dan it-tibdil. Il-proċess ta' konsultazzjoni ma seħħx fl-ispirtu ta' dak li ssuġġerejt int, qalu l-għaqdiet favur il-ħajja lill-President ta' Malta fl-ittra tagħhom waqt li talbu li ssir laqgħa b'urġenza. L-ittra li kienet ippubblikata għall-midja intbatet lill-President jumejn wara li fis-stadju ta' kumitat il-Gvern għadda proposti li ma jipproteġux il-ħajja. L-istadju ta' kumitat kien l-aħħar stadju qabel it-tibdil li jrid idaħħal il-Gvern li jidħol fis-seħħ b'vot finali li se jittieħed it-tlieta fil-Parlament.